fl-età ta' 77 sena ħalla din id-dinja ġewwa t-tard. Isem mhux ġdid, speċjalment mal-komunità Żejtunija, kif ilu aktar minn 20 sena sindku ta' Żejtun. Żmien li matulu mexxa l-Kunsill Lokali b'tant ambizzjoni li l-poplu baqa' jeleġġih f'dil kariga elezzjoni wara l-oħra. Ġewwa tard kien ukoll President tal-Għaqda Banda Żejtun fejn proprju fil-jum li ħalla din id-dinja kellu jiċċelebra l-40 sena tiegħu bħala President. Fl-istess ġurnata kien se jiġi inawgurat ukoll it-Teatru Pandora li għal dawn l-aħħar 11-il xahar minkejja li saħħtu bdiet lura ġew baqa' sal-aħħar jagħti l-kontribut tiegħu u kien ħerqan ħafna li l-ħolma tiegħu issir realtà. Iż-Żejtuni kien maħbub minn bosta u jiġdu dan kummenti ta' persuni li tkellimna magħhom mumenti wara li ħarġet l-aħbar. L-ikbar ħabib li kellna dak fil-pajjiż. Illum il-ġurnata qed inħoss telf kbir minnu. Kien bniedem edukat, bniedem ta' parir, dejjem il-kumitat dejjem żammu maqgħud flimkien. Hawnhekk huwa kollha bil-ħela tiegħu. Tliftna ġojjel. Kont miegħu fil-kumitat. U llum nħossuna mniktejn għax tlifna raġel kbir Żejtun. Kien jallimna ħafna affarijiet, kien meta kien nsibu sitwazzjonijiet naqgħod diffiċli dejjem insibnieh, ġifieri għalina kien pilastru għal għaqda tagħna. Dejjem kien tajnuna, kull min talbu lajnuna dejjem kien sejbu warajh biex jgħinni kulħadd. Jaħdem ħafna, tibel kien ħabbriki ħafna. Nħobbu bħala familja aħna missieru minn dejjem hawn. U minn dejjem hawn. U missieri dejjem hawn il-Pandora fil-bar. Ġifieri għaxna żmien twil għandna xi 60 sena bejnietna flimkien hawn. Ġifieri qatt ma rajna ħażin. Isna bħal ras maqtuha minn ajru. Ħidmitu fil-Partit Laburista kienet tmur lilin mill-Kunsill Lokali kif kien strumentali wkoll fil-bidu tal-istazzjonijiet One. Ġewwa tard kien l-ewwel chairman ta' One u dak preżenti Jason Mikallef iddeskrivih bħala wieħed mill-aqwa pjunieri tal-istazzjon. Ninsabu mniktin ħafna ma wkoll ninsabu ferħanin illi fl-istess waqt ħdimna u kellna nies madwarna bħal ġewwa tard illi verament biex id-wan ngħadu għaddej li s-saħħa li jinsab fiha llum il-pedamenti ta' dawk il-sisien twettqu minn nies bħal ġewwa tard. Allura m'għandniex biss li klim ta' tifħir minkejja li nsabu mniktin għat-telfa ta' ġewwa tard u definitivament nibqgħu niftakru mhux biss beħsibijietna ma' bożda kbira il għaliex li kieku ma kienux nies bħal ġewwa tard l-istazzjoni One qatt ma jeżistew. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sellem il-memorja tas Sindku Żejtuni u nota l-imħabba li wera lin il-komunità matul ħajtu. Il-Partit Laburista ddeskrivih bħala bniedem li ħadem kemm felaħ għall-komunità. Eżempju mill-isbaħ ta' persuna li ma taqaf qatt taħdem favur il-komunità illi tgħix fiha. Fi-stqarrija tas-Soċjetà Mużikali Beland ta' Żejtun intqal li bħala sinjal ta' luttu se jiġi kkanċellat il-kunċert annwali tal-Banda Beland li kellu jsir il-Ħadd. One News isellem il-memorja ta' ġewwa t-tard u jagħti l-kondoljanzi lill-qrabati. I did it my